Il-Gvern kommess li saħħaħ il-Kunsilli Lokali. Għaldaqstant f'konferenza l-4 wara nofsinhar infetaħ perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Konsultazzjoni ta' 4 ġimgħat li tintemm fis-27 ta' Settembru u li se tiffoka dwar jekk l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għandhomx isiru kull 5 snin mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u x'miżuri għandhom jittieħdu sal-elezzjoni li jmiss. Il-Ministru Owen Bonnici spjegalna wħud mill-vantaġġi li elezzjoni kull 5 snin tista' ġġib magħha. Għaliex joħorġu ktar nies jivvotaw, ma jkunx hemm ejja elettorali, ma jkollokx elezzjonijiet il-ħin kollu, però ikollok ukoll vantaġġ li wieħed jista' jiffranka flus illi jistgħu jintużaw għall-Kunsill Lokali stess. Il-Ministru Bonnici sostna li s'issa jidher li ħafna mill-partijiet jaqblu li l-elezzjoni issir kull 5 snin, imma għandhom ikunu diskussi l-miżuri intermedjarji li għandhom jittieħdu sa 5 snin oħra. Għal il-Gvern fetaħ dan il-perjodu ta' konsultazzjoni sabiex il-pubbliku jkun jista' jagħti l-opinjoni tiegħu u l-Gvern se jkollu l-opportunità jiltaqa' ma' entitajiet bħala Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, il-Ferat tal-Kunsilli Lokali tad-diversi partiti politiċi u rappreżentanti tal-Vot 16. Minħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo qal li l-Kunsilli Lokali minkejja d-diffikultajiet li għaddew minnhom huma esperiment li rnexxa. Fid-dawl li wħud mill-Kunsilli jista' jkun jagħmlu term ta' 7 snin u għażiet jgħid li mhux l-ewwel darba li elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ġew posposti biex jaħbtu ma' elezzjonijiet oħra. Illi kien hemm kunsilli lokali fil-passat illi ikkontestaw kandidati għal term ta' 3 snin u l-Gvern preċedenti u naqblu miegħu u votajna favur tiegħu wkoll għamel term ta' 5 snin. Wara l-perjodu ta' konsultazzjoni, il-Gvern mistenni jiżen il-proposti biex tittieħed deċiżjoni fl-aħjar interess tal-Kunsilli Lokali.